Fuq il-bjut ta' djar u negozji f'Malta u Għawdex hawn aktar minn nofs miljun pannella installata. ċifri li kiseb news mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma juru li b'kollox dawn il-pannelli ammontaw għal 25,000 sistema. L-inġinier Sandro Lawri spjega li 20,000 sistema twaħlu minn familji u intrapriżi li benefikaw minn skemi ta' Gvern Laburista bejn l-2013 u l-2018. Bħalissa għaw madwar 25,000 sistema diġa installata, minnhom 20,000 minnhom bejt ieħor huma fuq bjut residenzjali, il-bqija huma fuq bjut kummerċjali u fuq sistemi kbar anke li qed jibnew mal-art. F'7 snin, il-Gvern investa 146 miljun euro fi skemi għal pannelli fotovoltajiċi. Nistmaw li l-Gvern diġa investa madwar 146 miljun euro li minnhom 110 miljuni huma feed-in tariffs u l-oħrajn huma forma ta' grants. Dan apparti ovvjament l-investiment tas settur privat u anke fondi li jkunu ġew mill-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea waqfet il-mira biex sal-2020 10% tal-enerġija tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea tkun iġġenerata minn sorsi rinovabbli. L-inġinier spjega li pajjiżna jinsab miexi pari passu ma' din il-mira, kif sal-aħħar tal-2018 Malta kellha 8% tal-enerġija iġġenerata minn sorsi rinovabbli. L-aħħar figuri li għandna kemm mhumiex uffiċjali jidher li lħaqna madwar 8% fl-aħħar tal-2018. U allura qegħdin pari passu ma' żieda ta' 1% fis-sena, ġifieri jekk sal-2019 jerġa' jkollna 1% ieħor ikunu 9% u fl-2020 nkunu l-ħaqna u l-qatna l-mira ta' 10%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.